Il-Kunsill ta' Swieqi ilu żmien twil jinsisti li r-residenti qed jintlaqtu minn storbju eċċessiv, vandaliżmu, rimi illegali ta' skart, nuqqas ta' osservanza ta' regoli u inkonvenjenzi oħra marbuta fost l-oħrajn mal-operat bla rażan ta' uħud mix-shortlets. Kien għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ċetta l-istedina li saritlu mill-Kunsill sabiex jiltaqa' mill-ġdid mar-residenti. Dwar l-inkonvenjenzi li qed jaffaċċjaw in-nies ta' Swieqi, Elix Borg diġà ħa pożizzjoni ċara u immedjata. Fil-fatt waqt żjara li jagħmel il-ġimgħa l-oħra fi Swieqi huwa sostna li dawn il-problemi huma sintomu ta' gvern li ħalla lill-kunsilli lokali waħedhom biex iġorru l-konsegwenzi tal-politika tiegħu mingħajr is-setat u r-riżorsi meħtieġa. Huwa saħaq ukoll li t-turiżmu huwa importanti għal pajjiżna iżda ma jistax jikber għad-detriment tal-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Il-prijorità tal-gvern għandha tkun li l-familji jkunu jistgħu jgħixu fi djarhom fil-kwiet, fid-dinjità u fis-sigurtà. Il-Partit Nazzjonalista tenna fi stqarrija li qed jibqa' jkun fiżikament preżenti fost in-nies, jisma' r-realtajiet tagħhom u jinsisti fuq infurzar effettiv, aktar riżorsi għall pulizija u kunsilli lokali li jingħataw is-setat meħtieġa biex jipproteġu lir-residenti.